Bonġu tfal, illum għandi karattru ġdid għalikom. Għawnu, Kaptan Fsit. U ek din hija storja vera sempliċi, taddaħ, ħelwa. B'dan il-karattru tant gustus, din l-ewwel darba li qed nitraduċih fil-fatt mill-Franċiż dan Kaptan Fsit, nispera li ħajkonna iktar għax kemm ħadd gost biex ngħidilkom il-verità. Intom tridu tisimgħu biċċa minn din l-istorja ta' Kaptan Fsit u l-kaxxa tal-ikel Iva Hux ara ġejja. Kaptan Fsit u l-kaxxa tal-ikel. Fenek, għal sitta taħt u supereroj. Jum wieħed, Quentin kienet il-esti biex imur l-iskola. Blajnuna tal-papa libes il-ġaketta u zarbun. Qabel telaq ma nesix l-iktar ħaġa importanti. Jagħti bewsa lil-Lugo, il-pupu taċ-ċarruta, li għandkom tkunu tafu kien l-iktar pupu taċ-ċarruta għal-qalbu. Għallejla pupu tiegħi, oqgħod bravu! U telaq il-barra kulħadd. Imma, oj, x'kien hemm jiċċaqlaq fil-kamra ta' Quentin? Dawk il-pupi taċ-ċarruta. Iva? Dawk il-pupi taċ-ċarruta tagħhom fernezija għax Quentin naqta xiex nesa l-kaxxa tal-ikel din saqajni s-sodda. Diżastru! Issa x'se nagħmlu? Staqsor sinu. Li kieku Kaptan Fsit kien hawn kedwet pirata xieħ. Xi ħadd kien fuq is-sodda u semagħhom kien Ugo. Kulħadd jaħseb li Ugo huwa sempliċi pupu taċ-ċarruta. Imma kulħadd għandu żball għax dan Ugo mhu ħadd ħlief Kaptan Fsit. X'għamel? Ta' salt. Qabes għal fuq il-gradenza ta' ħdej is-sodda, daħal fil-kaxxun u libes għal zitta taħt frasu. Iva, di kienet il-maskra ta' Kaptan Fsit. Kien lest li salva l-ikel u jiklu ukoll. Għanurikom ftit lil-Kaptan Fsit bil-għal zitta taħt frasu kemmu gustus. Qabes fl-art ħdejn il-pupi taċ-ċarruta l-oħra. Oh, Kaptan Fsit! Għajtu f'daqqa, pirata xieħ mar spjegalu x'kien ġara. Quentin nisal il-kaxxa tal-ikel id-dar. Jekk dil-kaxxa ma tkunx għand Quentin sal-erba, jaqdu l-ġuħ, ħaseb Kaptan Fsit. U din Kaptan Fsit ma kienx se jaċċetta qatt u qatt. Ħallu vidi lil Quentin noħodilu jien. Għastigurom Kaptan Fsit waqt li tella l-kaxxa fuq daru. Imma Kaptan Fsit, l-iskola qiegħda l-bot. Qatt min se tasal fil-ħin, jgħodni Rufus. Rufus? Staħġbu l-pupi imwerrin. Rufus leġenda. Rufus terribli. Rufus igirrem il-pupi u l-papoċċi blaħnina. Pirata xeħ kien jaxqet jgħid, darba waħda spiċċa qattaru u mgerrem fuq it-tapit. Di ġennata Kaptan Fsit, Rufus jiklok. Imma dan kien riskju li Kaptan Fsit kellu jieħu. Iwassal il-ħobs għand Quentin, jew inkella il-kaptan jispiċċa ħobs taħt snin Rufus. Ħanurikom ftit il-Rufus. Kaptan Fsit ħareġ fil-korritur. Rufus kienet igerrem papoċ u waqaf salt meta ra lil Kaptan Fsit. Tajt kien se jtieħ is-salt? Le! Għax Kaptan Fsit taħt dik is-super ħarsa ta' super pupu u b'dak il-qalzitta taħt marasu anka Rufus beża minnu. Il-kelb ma tħarrikx. Hekk irrid għallu Kaptan Fsit. U din hija l-ewwel parti tal-istorja ta' Kaptan Fsit u l-kaxxa tal-ikel. Kif qed taraw Quentin nesa l-kaxxa tal-ikel, Kaptan Fsit ħajoħodilu, sab lil Rufus biex joħodilu, u issa x'se jiġri? Fidejkom din? Nittama li ħadtu gost b'din l-istorja ġdida ta' Kaptan Fsit. Saħħiet!